Kiku Malta kella tagħmel Brexit? X'taħseb li nibdew insejħulu? Brexit? Mexit. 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 Maltexit. Maltexit. Mexit. Lil min jgħidulek li tixbaħ? Ebba 20. Jgħiduli ġieli li nixbaħ l-Angelina Jolie ma ħaf nisbaħ minni. Mommi famuża lija, ġifieri. Il-20 jgħidu. Jasbuni Louis Garden. Min xiex tibża? Solitudni naħseb, li nikber u nispiċċa waħdi. Ir-raġel tiegħek mhix xiex tibża. Minni. L-aktar darba li bkejt. Meta bitet ommi. Meta tlift il-mama. Saqgħu l-defnek għaruna Galizzja. Nibki regolarment, jiġifieri anke jekk nara xi posta per te ta' Marija De Filippi wkoll nibki. Jekk ikollok tiġi għelet, lil min iċċempel jew tibgħat l-ewwel. Sifta xi informaw li ma tax ta' messens f'komment. L-ewwel ma ninformaw għal il-tfajla tiegħi. Naħseb li nnifsi x'kien għaddi fil-ħolma. Liema teknoloġija għamlet l-akbar impatt fuq ħajtek. L-arbda dubju l-mobile telefon anke li xina kont il-ministru li kelli nintroduċih. Niftakar n-nerfu, nżommu f'idejja u ngħid this is it. Tħossa diffiċli tivvota lilek innifsek? Mhux dejjed. Le. Darba niftakar iva rajta naqra stramba. U ħadd żball kelli nbiddel il-vot. X'inhi l-aktar ħaġa kuraġjuża li għamilt? Reżinjert minn xogħol tiegħi mal-gvern biex imur nistudja bil-flus tiegħi fl-Istati Uniti. Kont għamilt il-coming out bħala persuna gay, bħala lesbjana, 3 snin. Ilu għamilt coming out ieħor bħala persuna trans, hekk inħossni jien. I'm not a woman, I'm not a man, I'm non-binary. Kieku kellek tażel persuna minn partit oppost biex tkun il-best friend tiegħek. Min tkun? Naħseb li tkun Miriam Dalli. Michael Briguglio. Josian Kutajja. Alexa Jussaliba. David Salini. Rakkont tad-daħk waqt il-house visits. Mortan ċaħat, anzjana, ġentili ħafna ma kellaw tata su klip. U interessaw ruħon fi zarbun u ħallew it-traċċi tagħhom fuq. Darba mort nara xieħa Birżebbuġa, mhux l-elezzjoni però ta' qabel. U biex ma toqgħodx tqummi fuq il-mejda qalt li ħuta silma x'kienet sħana kbira, mort nagħmel l-ilma jiena x'kelli jaħdi tat-silma x'offrit li u jibqgħad bil-qiegħda. U jien nara 3 tazzi ġo holder u oħra li kienet vojta u żajdim il-vojta biex nieħu tazza tal-ilma. U xrobta u kif dort qalt li tħux minn dik ta' Għattra l-fejjien, għattra xammek fejjien poġġi d-dentatura għabel nitħol norqot. U tista' timmaġina dil-qnaqri l-malħat kif reġgħet tal-għat l-lura. Darba ħabbat waħda anzjana ħafna, li kif fetħet il-bib, bdiet tħares li tiskanta lejja, saret bajda karti, bdiet tħares lejja u tħares la ġenba, Tawwa l-ġewwa biex nara x'qed jiġri u ndunajt li fuq it-televixin li kienet qed tara hi kien hemm jiena stess. U din miskina tħawdet kif qed tara lili quddiem u qed tara lili fuq it-televixin fl-istess ħin. Mort dil-house visit ħażab bar u ħabbad fuq dal-bib u introduċejt li l-nifsi u dar raġel qal li jiena l-ommok nafsew. U speċi ħażab bar minn għalija jien naf li ħaniskopri xi sigrit fuq il-mami. U qed lu kif taf għall-mami. Għalli un tommok mux kullħat jafa wek, jena bdejt nejt mim il-gargur. Konna nqodu għal-safi, marna nqodu l-mosta, di kif kullħat jafa għal-zabbar. Għatlu, kif kullħat jafa għal-zabbar? Għalli, ora, għalli, ommu kint mux ħallana dalli? Għatlu, le, ta, għatlu, ommi Carmen jisima. Ux Carmen, għalli, ommu kint ħallana dalli? Għatlu, le, għatlu, nomi tijaj Carmen, għatlu mil-gargur, għalli, ommi nħat tiġi tajt li minn jommok.